l-20 sena tal-ikirix min april fuq 1 Meta jitlesta il-xol fuq dar tal-anzjani il-ġdida f-Bormla sejkun fija 110 sodot dan tħabbar min ministru għassakha u l-anzjani ta' attiva ġoħet jena bela waqt li fil-parlament tujġab tlet mistoqsijiet li sarawlu mid deputa ta' pola mifsud boniċi. Il-ministru għabbela ħabbaru koll l-operatur għandu Lesti id-dar tal-anzjani f-Bormla f-178 ġima minn meta jieġi firmat il-kontrat kif hemm indikat fit tender publiku intqalli l-oli u l-volum ta' dar sejb għal-istess bħal mai il-binja attwali fiż zona ta' xejra ta' Bormla. Ftit tal lu il-gvern permess ta' dipartiment tal-kontratti i-publika il-sejħa għal-offerti biex jissir il u fuq din id-dar fist stqarja li kienet ħarġet da' kienar minn ministeru responsabli ina l lan tal proġett u li Bormla u l-kottonera i-kollom dar tal-anzjani u tal l level ix-xolf din id-dar se jsir warsa l it-tieħdet id-deċiżjoni l-anzjani li jkunu qed jgħixu fid-dar jiġu rilokati biex titħares saħħithom u s-sigurta tagħhom e kif rapporta l-esperti li kien ħareġ wera li residenza tinsab fi stat ta' periklu bosta nuqqasijiet li ma setgħux jiġu solfuti b'sempliċi soluzzjonijiet kosmetiċi.